Konkorrenza qawwija tkompli tafferma skema li l-Awtorita tad-Djar ħadmet flimkien mal-bank APS, skema bil-għan li persuni fuq il-lista ta' stennija tal-Awtorita tad-Djar Isiru Sidien ta' Djarhom. Dan iseħħ permezz ta' self soċjali fejn il-Gvern jagħmel tajjeb għal-10% li għandu jingħata meta tinxtara dar. Sissa diġa kien hemm 160 applikazzjoni fejn 87 minnhom jinsabu fi stadju avvanzat. Il-Gvern qed jikkonverti s-sussidju li qed jingħata llum fuq il-kera għal sussidju fuq il-ħlas lura lill-bank. F'dawn il-każijiet dawk eliġibbli se jingħataw sa massimu ta' 100,000 euro finanzjament totali sabiex jixtru l-proprjetà. Flimkien ma' dan il-Gvern se jkun qed juża l-għodda tiegħu kollha sabiex jaċċerta ruħu li dawk li jikkwalifikaw jingħataw it-taħriġ meħtieġ sabiex jiġu preparati għal dan il-pass. Tkellimna ma' Steve McCarthy, il-kap eżekuttiv tal-Awtorita tad-Djar, li spjega kemm din l-iskema ntlaqet tajjeb mill-pubbliku. Din kienet skema tajba ħafna, kien hemm subscription għolja ħafna, ġifri iktar milli proġettajna u dan prattikament hija tajba għaliex. Għax inti letteralment laqqas deposit ma tittamel mela inti tara il-post inti mill-privat. Tara li joġbok lilek, li jakkomoda lilek fil-lokalità li tkun trid inti u inti tiġi għandna tapplika. Naturalment ftim bħal dan iġib miegħu ċertu kondizzjonijiet e kif il-kap eżekuttiv enfasizza l-irwol tal-bank f'dan kollu. Iva, l-bank jieħu into consideration u tajjeb li wieħed ikun jaf affarijiet oħra, bħal pereżempju jekk ikollok loans oħra. Kien hemm nies li pereżempju kellu 20,000 fuq garax, jew ħadd ieħor li kellu fuq karozza. Dawk il-loans jiġu f'pakkett allura jista' jagħti każ li mhux neċessarjament kull min japplika bil-fors ħajjuħu il-loan, imma dawk li m'għandhomx loans oħra u għandhom inkam baxx, żgur il-bank u aħna ħajsib is-support u ngħinu. Segretarju parlamentari Rodri Galdes tenna li hu sodisfatt ħafna bil-mod kif qed tiżviluppa din l-iskema u ħabbar li l-Gvern għaddej b'diskussjonijiet ma' żewġ banek oħra. Min-naħa tagħna wkoll bħala Gvern issa qegħdin niddiskutu ma' banek oħrajn, nista' nħabbar ukoll li anke mal-BOV ninsabu fi proċess anke avvanzat ħafna ta' diskussjoni u anke ma' banki ieħor ewlieni l-HSBC li qed niddiskutu magħhom ukoll biex nofru aktar alternattivi anke lin-nies permezz tal-hom bħal. Statistika li nġabret qabel tħabbret l-iskema jirriżulta li minn fuq il-lista tal-applikanti li qegħdin jistennew akkomodazzjoni alternattiva madwar 900 huma f'impjieg full-time. Mill-lista ta' dawk li jibbenefikaw mis-sussidju fuq il-kera madwar 400 minnhom huma f'impjieg full-time. L-ewwel nies ikkuntattjati huma dawk in-nies li qegħdin fuq iż-żewġ listi li jammontaw għal madwar 450.